Beta Entertainment Theatre Academy. Mela tfal, hawnhekk! Fejn ħanna x'naqsmu mal-leġġenda l-lew? X'isem għad il-knisja għadu? Il-knisja ta' San Demetri! Il-knisja ta' San Demetri! Hemm ġewwa hemm San Demetri u żiemel. Sawwa? Sawwa ġuri naħmu raw? Ejja, ħaddew. X'nagħmlu tgħid? Tgħid nagħmlu għaw il-leġġenda? Skamaw kwiet? X'taħsbu? ايوه هذا واضح كمان صبوي او فاينل تينو وين فاينل فمورد وما لا حنبداو تينو اشتايتنا قطع جام صورنا Ġulu jnillu ħana għarajan to. Marrajt fidejk illum. Aj maraj! Ħana xej, aj! Sajjet to. Mela. Ma għamettix jak. ħafna snin ejlew. Qabel ġew il-kavallieri. Don il-baħar dok li anke Mekka wara ra. Kien bejta tal-Furbunoj. Intu kien ġejb il-klim tqejjew. Tino, dak skonċem fl-istorja irrid jgħid. Furbani huma ħallelin tal-baħar. Fimta tejnu wassa? Fimta? Iva. Sawa, mela ħankomplu. Don il-baħar kien bejta tal-Furbunoj. Kienu spiss jaħbtow għall-irħula ta' din in-naħa. Ħaqlaw ċejn, kienu għalhekk jitolbu lil San Mitri ta' dil-kappella. Don San Mitri kien soldat Ruman. Kien il-sejr meta kien żgħir iwa, u meta kibir tgħix kemm kien jaqbes għal dawk li kienu jkunu il-sira bħalu. Għalhekk kienu bnew din il-kappella ta' hawnhekk fuq don l-irdon. Darba waħda ħabtu il-Furbani għal-Birbuba. Birbuba? Ejwa, semmejnija fil-leġġenda. Fil-leġġenda tal-kappella tas-Żejt, Tino. Ejwa, dekej. Ekku, Tino, għax hawnhekk qegħdin fuq l-istess naħiet. Issa ħajkompli, Seppi. Ma ħankomplu. U dak il-mod, meta ħabtu għal-Birbuba hawn stess, kiskru u kaxkru kellix, kull ma siebu kisru. Qed tafhemni ġej? Saw. Fil-kappella ma ħallew xejn. Postaw ħadu l-kwodru u l-gandlieri. Il-maxja! Għazom, tejlu ħankomplu. Il-kwodru ta' fuq l-ardol biss ma messewx to. Kienu jibżaw mixbija ta' soldat Rumon rikib fuq iż-żiemel imlebbet. X'inhu? Iż-żiemel imlebbet? Iva, mlebbet, jiġifieri żiemel ma jiġri ħafna. Jiġri do. Mela. Wara li dawn ħarbtu il-kappella, marru biex ikissru dwejra żgħira fil-qrejb. Ħanajli, qabel tgħidli jien, għax kif tafx ma tgħidli. Dwejra hija. Dor żgħira. Itfettof li kien sassirja. Tino, dak għandu moħħ ta' Jordan Xieħ ta' Ejja, ħankomplu, għax ħatablu mijiedunkom il-lew. Mela, din id-dor iż-żgħira kienet id-dor ta' Żgogina. Mara armla li kienet tilfet ir-roġu tagħha x'ismin qabel. Ma kellix ħlief tifel wieħed jismu Mattew, fint? U don bil-kemm kellu 10 snin miskejn. Xtaq it-taħbeħ jew xinġew, imma kien kellu ta' xejn. Il-Furbuni marru fuqha. Ħin bla waqt. X'għamlu? Marru fuqha ħin bla waqt. ħin bla waqt jiġifieri kienu ħdejja ftit wara ma kellix ħin taħt it-tifel. Ekku ġulujn, fimtuni? U ħatfu lil-Mattew u ħarġu bih il-barra. Miskin Mattew, miskin x'ġara. U Żgogina bdiet tajat. Żena, dak tiegħi ħliefu. M'għandix. Ħalluli. U Żgogina tikbi u tikbi kemm tiflaħ. Anke
U għajja tajnu issa, bidel leġenda toq. Isa, komplu. Toq tikpexajn, tikpex toq. Laqqat, mela. Imma dawk il-furboni, ma tawx kosa. Abdu bler. U biex ma jaħrobx, rabtuħ. Għaxkruħ meħħem lejn ix-xejnej li kien qed jistennihom ftit il-bot mid-daħla tal-qala tad-dwejra. Kemm kbed gogejna miskejna, ma kienx tof xa tagħmel aktar. Taja ta' xejn ma jismaħħa ħattaw. Aw, ma jisma'. Mbagħad ġriet lejn il-kappella. Imma anke hawnhekk hawn ġew kollox kien tifrejk u ħerba. Il-kwadru ta' Dimitri biss kien għadu f'postu. Bnej, għalhekk kienx taħt il-flor. Quddiem u tikbej u tixerb qaltlu. San Mitri, ġib li libni u nixellek qasba żejt. Nixelilek kull filgħodu u tibqa' tixel sa bil-lejl. U hemm baqgħet tolfuq u tikbej. Sama fl-aħħar ma felħetx isjed u miskejna skokejna raqdet. U f'dik ir-raqda stħajlet li rat lil San Dimitri. Ħireġ għalina mill-inkwotru. Għalina kif? ċelfin Kemm għandu saħħa tgħinu tfisser, fibnej kemm għandu saħħa. Ilebbet iż-żiemen u jerħila l fuq il-baħar biex jilħaq il-ġefin. Jekk don kienx minnu jew le issa il-leġenda ma tgħidx. Tgħid iżda li t-turuq infixlu jarawh fuqhom għall-arrieda hekk u saret taqtija tal-biża'. San Mitri jagħti bis-sejf hekk. U t-turuq jilqgħu bix-ximitarra. Uħud weqgħu fl-art, oħrajn bew wiċċhom u ħarbu. Zom, zappi, zom! Ximitarra xeħtu! Ximitarra hija xabla tat-toroq. Mela, ma għadimx jużaw għallum, Allah jrejt aħjuħada. F'dok is-sarar, lil-Mattew miskejn insewħ. Miskejn, ja? Ħalleħ waħdu fuq il-kverta. U bla ma jof kejf, sab ruħew fuq id-dar iż-żiemel, ja? U f'kemm inna ngħidu, San Mitri fereħ il-baħar. Ja, ferħu l-baħar, fetħu hekk minnu. U wasal fl-ort, qawwi u sħiħ. Għajma, aħjor jaktu! Għax sibtu l-qatbu sajor għal-mu! U mela tejni u mela, anki tkum ta' doħx tibżew da. Kif sopruħu fil-kappella, lanqas jew stess ma kien jof kejf? Jienu għatimma. Lix ħinu morrutu l-ura? Ma rriditx temmin lill-lajnejja. Għandha raġun lew. Ħasbet li kienet għadha toħlum. U minn dok il-ħin stess, xeret iż-żajt. Dik bħal tal-leġenda l-ora! Rajna f'tejtejnu, għax! Ejfa tejnew? Li kienet ġol-arb stess dik. U kienet ukoll biex issalva lit-tifel tagħha ukoll. Tiftakar? Ejfa ekkew, għattel kimjen? Tajba, għandik memorja tajba hoj biex bħalli. Tinsa zappi! Għax iċċaħ! Ejwa, sanajt li kien xjien, għankoploj, għataqbat mi jitarġa, għat jgħab. Mela, għamla għalek, tal-liħ, Mela, il-leġenda tkompli tajt, li Mattew mbagħad. Ena sawa il-kappell. U kull jum il-lampa qod xbija ta' San Mitri. Ma naqsit qattixel. Jum wieħed l-ord tas-sies bil-kappella b'killix, dejn nara mhux dejn, tiħor l-isfin naħseb kienet, niżlet taħt il-baħar u erħet b'killix. Il-kappella iżda ma ċarfiex toħ ma nkisriġ. U lanqas il-lampa ma waqfet tixel mit-tmenmin tagħha u hekk baqgħet sal-lum tofawx. Dikhi, l-lum hawn din il-kappella li tfakkarna arawa ħames abiħa hoj. Li tfakkarna f'San Mitri u l-leġenda marbuta mija mhux hekk. Jemux beċi l-leġenda zja! Sabiħa! Ejja nerġgħu ngħiduha qabel ma mmorru. Tridu? Ejja, mela, jaħjejta kulħadd marajja. Ma xogħol bejn għandi, tfu għalajja, wieħed
kietkom tal emmek. Ħanamlu trial awel, ħanamlu prova, guys, ħanamlu prova, mela. Tajtek, għala. Sammitri, ġib l-libni. Sammitri. Uni xellek għazbazajt. Sammitri. Nixellek kull filodu. U tibqa tixel sa bil-lejl. Good, mela fl-imkien, isa, wieħed. Snajn, tlieta. Sammitri ġib l-libni. U nixellek għazbazajt. Nixellek kull filodu. U tibqa tixel sa bil-lejl. Deki, mela għana ħamurru baj baj, għajdu l-baj, għaj. U kif dajem nejdilkem, ħowdu xseb l-xulxejn u saħħa. Bye. U grazzi tal-komment sbieħ. Seriju, bye-bye. Beta Entertainment Theatre Academy.